Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti eżiż dan il-lejl qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu għadda mill-mewt tal-ħajja, il-Knisja tistieden lil ulieda kollha mxerda mad-dinja biex jinġabru ħalli jisru u jitolbu flimkien. Jekk il-Għid tal-Mulej infakruh bis-smieħ tal-kelma ta' Alla u biċ-ċelebrazzjoni tal-misteri tiegħu, aħna nimtlew bit-tama li nissieħbu ma' Kristu fir-rebħ tiegħu fuq il-mewt u li ngħixu miegħu f'Alla. Nitolbu. U Alla li permezz ta' ibnek xħed fil-fidili tiegħek in-nar u d-dija tiegħek, qaddes dan in-nar ġdid u għatina li f'din il-festa tal-Għid nitħeġġu b'xewqat qaddisa biex iseħħilna naslu b'qalb safja fis-sema għal festa bla tmiem fid-dawl tiegħek ta' dejjem bi Kristu Sidna. Kristu il-bieraħ u l-lum, il-bidu u tmiem, l-alfa u l-omega, tiegħu iż-żminijiet u l-eternità, lilu il-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bil-pjagi tiegħu qaddisa u glorjużi iħarisna u jżomna Kristu l-Mulej. Amen. Id-dawl ta' Kristu li qam glorjuż mill-Imwiet, mill-qlub u l-fema tagħna ikeċċi id-dlamijiet. Id-dawl ta' Kristu.
Id-dawl ta' Kristu. Id-dawl ta' Kristu. Xandar kif ixraq il-fer tal-Għid, b'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.
fis-sema, jifirħu l-qaddejja tal-Alla. Għaddoq it-tromba fis-salvazzjoni tagħna u tħabbar ir-rebħa ta' Sultan kbir. Tifraħ ukoll l-art mimlija b'dan id-dawl tal-aġeb u fid-dija tas-Sultan ta' dejjem. Ħajara fil-ħolqien kollu li hu ħeles mid-dlamijiet li ħakmu. Tifraħ ukoll omna l-Knisja mqazza, kollha mżejna bid-dija ta' dawlek sabiħ. U ħajdu l-ħitan ta' dan it-tempju blajja ta' fer tal-poplu miġbur fih. U intom ħuti eżis inġbartu għon fid-dija tal-aġeb ta' din il-mixela qaddisa. Nitlobkom biex bleħen wieħed insejħu fuqna l-ħnina ta' Alla li jista' kollox. U bħalma u li bla ma jistħoqli, oġbu jilqani fl-ordni ta' djakni. Ekku kol issa jimlini bid-dawl tiegħu, għantem sal-aħħar it-tifħir ta' dan il-blandun. Il-Mulej ma'kom. Nerfaw qlubna l-fuq. Nizzuħar lil-Mulej Alla tagħna. Sewwaw xira tas-sew li b'qalbna u ruħna kollha. Nerfaw leħinna biex infaħru l-Alla li ma jidirx, il-missi li jista' kollox, u lil-Sidna Ġesu Kristu ibnu il-waħdini. U ħallas għalina lil-missir etern, id-dejn li kien għamel Adam, u bid-demm għażiż tiegħu li xerret għalina. Ħassar il-kidba tal-kundanna li ħadna fil-bidu. Araw qegħdin nagħmlu l-festa tal-Għid meta nqatel dak il-ħaruf li demmu jikkonsagra l-bibien tal-fidili. Dan huwa l-lejl li fih żmien ilu intrixt lil-missierietna u lid Iżrael mill-Eġittu u għaddejthom fl-inxif mill-baħar tal-Qasab. Dan mela huwa l-lejl li fih tkeċċew id-dlamijiet ta' dnubitna permezz tal-kolonna tan-nar. Dan huwa l-lejl li fih fid-dinja kollha min jemmen fi Kristu jqaċċat kull rabta ħażina. Jeħles mid-dalma ta' dnubitu, jikseb il-grazzja u jisieb mal-qaddisin. Dan huwa l-lejl li fih Kristu eret il-jasar tal-mewt u qam rebbieħ fuq is-seta tal-ħażen. Xi ħniena tal-aġeb oġbok turi magħna, xi mħabba u għoża li ma bħala,
biex tajt lill-ibnek stess għal-mewt għalli tifdi lil min kien il-sir. Kem tassew ma setax jinħarab id-dnub ta' Adam biex tħassar bil-mewt ta' Kristu. Xieħtija kienet li darba stħaqilna fedbej kbir bħal dan. Jalla mela bil-misteru ta' dan il-lejl qaddis jinqeret il-ħażen titnaddaf kull ħtija. Jissaffa kull min waqaf id-dnub u jimtela bil-fer kull min mniket. X'lejl ta' bil-ħaqjini meta l-ħwejjeġ tas-sema jingħaqdu ma' tal-art. Dak li hu tal-Alla ma' dak li hu tal-bniedem. Bratta ħajra l-grazzja ta' dan il-lejl il-qamela missir qaddis. L-offerta solenni ta' dan il-blandum ma'mul mix-xema tan-naħal. Din l-offerta qed tagħmilek il-Knisja mqazza permezz tal-ministri tagħha bħala sagrifiċċju ta' tifħir ta' filgħaxija. Għalhekk Mulej nitolbuk biex dan il-blandun ikkonsagrat fġieħ ismek, jibqa' jeqret sal-aħħar bla qiegħda id-dlamijiet ta' dan il-lejl. Inti ilqgħu bħala fwieqa ħelwa quddiemek, ħajsir ħaġa waħda mid-dawl tas-sema. Jalla il-kewkba ta' filgħodu x'in jisbaħ issibu waħdu jaqbad. Dik il-kewkba li qatt ma tgħib jiġifieri Kristu ibnek, li meta qam mill-Imwiet xerret id-dawl u slim fuq il-bnedmin kollha. U issa jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Uti eżis, aħna tajna bidu solenni għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-lejl qaddis. Ejjew issa ninġabru f'qalbna ħalli nisemgħu il-kelma ta' Alla. Indawru ħsibijietna fuq dak kollu li fl-imoddi Alla għamel biex jisalva lill-poplu tiegħu. U kif l-aħħar batinna lill-Ibnu biex jifdina. U nitolbu biex dan l-emil ta' salvazzjoni li hu l-misteru tal-Għid tagħna Alla jwaslu sal-aħħar, sal-fidwa sħiħa. Nistgħu nitfu x-xemat. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art, u kienet l-art taħwit u baħħ, u dlam kien fuq wiċċ l-abbissi u fuq wiċċ l-ibħra kien jittajjar l-Ispirtu ta' Alla. U qal Alla ħajkun id-dawl, u d-dawl sar, u ra Alla d-dawl li kien tajjeb. U Alla firet id-dawl mid-dlam, u d-dawl Alla semmih jum, u d-dlam sejjaħlu lejl.
u dalam u sebaħ l-ewwel jum. U qal Alla, ħajkun hemm medda f'nofs l-ilmijiet u tifret ilma minn ilma. U Alla għamel il-medda u firet l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda. U hekk sar. U l-medda Alla semmija sema. U dalam u sebaħ it-tieni jum. U qal Alla, ħajinġemgħu naħa waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif. U hekk sar. U sejjaħ Alla l-inxif art u l-ġema tal-ilma sejħilha baħar. U Alla ra li kollox kien tajjeb. U qal Alla, ħatnibbet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija, siġar li jagħmlu l-frott biż-żerrija ġo fih skont għamliethom. U hekk sar. U nibtet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija skont għamlietu, u siġar jagħmlu l-frott biż-żerrija skont għamlietu. U ra Alla li kien tajjeb. U dalam u sebaħ it-tielet jum. U qal Alla, ħajkun hemm imnarijiet fil-firxa tas-sema biex jifirdu l-jum mill-lejl u jkunu sinjali għat qassim ta' żminijiet, tal-jiem u ta' snin. U jkun hemm imnarijiet fil-firxa tas-sema biex idawlu l-art. U hekk sar. U għamel Alla iż-żewġ imnarijiet il-kbar. L-imnara l-kbira biex triġi l-jum u l-imnara żgħira biex triġi l-lejl u l-kwiekeb. U Alla qiegħdhom fil-firxa tas-sema biex jiddu fuq l-art u jreġgħu l-jum u l-lejl u jifirdu d-dawl mid-dlam. U Alla ra li kien tajjeb. U dalam u sebaħ ir-raba' jum. U qal Alla, jiżet l-ilma b'kotra ta' ħlejjaq ħajjin u jittajru tjur fuq l-art fil-wesa ta' smewiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha jitkaxkru li bihom iżewt l-ilma skont ġenshom u t-tajr bil-ġwienaħ skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U berikhom Alla u qalilhom, weldu u oktru u imlew l-ilma tal-ibħra u joktor it-tajr fuq l-art. U dalam u sebaħ il-5 jum. U qal Alla, ħatnissel l-art ħlejjaq ħajja skont ġenshom, bejjem tad-dar, annimali li jitkaxkru u bejjem selvaġġi skont ġenshom. U hekk sar. U għamel Alla l-bejjem selvaġġi skont ġenshom u l-bejjem tad-dar skont ġenshom u ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U qal Alla, ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u x-xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu, fuq xbijet Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikhom Alla u qalilhom, nislu u oktru, u mlew l-art u aħkmuha. U saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wix l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frott biż-żerrija. Dawn kollha jkunu Alla għajxin tagħkom. U l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollha tal-ajru u ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja, nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar Alla għajxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u ara, kollox kien tajjeb ħafna. U dalam u sebaħ is-sitt jum. U hekk tlestew is-sema u l-art bit-tagħmir kollu tagħhom. U fis-7 jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel u waqaf fis-7 jum mix-xogħol tiegħu li kien għamel. Il-kelma tal-Mulej.
Sewwa il-kelma tal-Mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel. U jħobb it-tritt u s-sewwa bit-tieba tal-Mulej mimlija l-art. Bil-kelma tal-Mulej saru smewwiet u b'nifs fommu it-tiżjien kollu tagħhom. Bħal fġarra l-mijiet ġabar u l-ibħra l-kbar f'imħażen. Ħin il-ġens lill-Mulej u Alla tiegħu, il-poplu li għażel bwirtu. Mill-għoli ta' smewwiet iħares il-Mulej u jara l-bnedmin kollha. Ruħna tixxenna għal-Mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun Mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tqassam bordni tal-aġeb l-emejjel kollha tiegħek. Għamel il-mifdin tiegħek jifhmu li l-ħolqien fil-bidu tad-dinja ma kienx emil aqwa u akbar minn dak li seħħ fil-milja ta' żminijiet bis-sagrifiċċju tal-ħaruf tal-Għid tagħna li hu Kristu li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien, il-Mulej qal lil Mosè: għax issejjaħ lili, għid lill-ulied Iżrael jerfgħu t-tinet tagħhom u jitilqu. U int qol lill-ħatar tiegħek u mitt idek fuq il-baħar u forqu. Ulied Iżrael imbagħad jaqsmu fin-niexef f'nofs il-baħar. U wara jiena nwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom u nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn u l-eżerċitu tiegħu kollu bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad ikun jafu l-Eġizzjani li jiena l-Mulej meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad l-anġlu ta' Alla li kien miexi quddiem it-tinet ta' Iżrael telaq u mar warajhom. U l-kolonna ta' sħab minn qudiemhom marret għadet warajhom. U ġiet bejn it-tinet tal-Eġizzjani u t-tinet ta' Iżrael. Kien hemm isħaba u dlam. U għadda l-lejl bla ma ħadd minnhom seta' jersaq wieħed lejn l-ieħor. Mosè mett idu fuq il-baħar u l-Mulej reġġa' lura l-baħar briħ qawwi mill-lvant matul il-lejl kollu. Il-baħar ixxotta u l-ilmijiet inferqu. Mbagħad ulied Iżrael daħlu fin-niexef f'nofs il-baħar. L-ilmijiet kienu għalihom qishom ħitan fuq il-lemin u fuq ix-xellug. L-Eġizzjani marru warajhom u daħlu f'nofs il-baħar. Iż-żwiemel kollha tal-Farawn, il-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Fis-sara ta' filgħodu, il-Mulej minn ġol kolonna tan-nar u sħaba xeħed ħarsa fuq it-tinet tal-Eġizzjani u ħarbathom. U xekkel ir-roti tagħhom u bit-batija setgħu jmexxuhom. Imbagħad l-Eġizzjani bdew jgħidu: ħanaħarbu minn quddiem Iżrael għaliex il-Mulej qiegħed jiġġieled kontra l-Eġizzjani. Il-Mulej qal lil Mosè: mitt idek fuq il-baħar u l-ilma jerġa' lura fuq l-Eġizzjani bil-karrijiet u r-rikkieba tagħhom. U Mosè mett idu fuq il-baħar. U ma sbieħ il-jum il-baħar reġa' lura fejn kien qabel u l-Eġizzjani
huma u jaħarbu sabu ruħhom fih. Hekk il-Mulej gerbibhom f'nofs l-ilma. L-ilmijiet reġgħu lura u għarqu l-karrijiet u r-rikkieba tal-eżerċitu kollha tal-Farawn li kienu ġejjin warajhom fil-baħar. Anqas wieħed ma baqa' minnhom. U wlied Iżrael għaddew fin-niexef f'nofs il-baħar u l-ilmijiet kienu għalihom bħal ħitan wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xellug. Dakinhar il-Mulej salva lill-Iżrael minit l-Eġizzjani u Iżrael ra l-Eġizzjani mejta fuq xatt il-baħar. Ra Iżrael kull ma għamel il-Mulej lill-Eġizzjani bil-qawwa ta' driegħu. U beża l-poplu mill-Mulej u emmen fil-Mulej u f'Mosè il-qaddej tiegħu. Imbagħad Mosè flimkien ma' wlied Iżrael għandna din l-għanja lill-Mulej u qalu: Nanni lill-Mulej għax tkabbar bisħieħ, żwiemel u rikkieba waddabhom fil-baħar. Qawwieti u għaniet il-Mulej għalija sar is-salvazzjoni. Dan hu Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu nolli. Il-Mulej gwerrier, il-Mulej ismu, l-imriekeb tal-Farawn u qawwietu tefaħħhom fil-baħar. L-aħjar fost il-gwerriera tiegħu f'baħar il-qasab għarraqhom. Belaħħhom l-irdum bħal ġebla niżlu fil-qiegħ. Lemintek Mulej issebħet fil-qawwa. Lemintek Mulej tfarrak il-għadu. Lill-poplu tiegħek intwasslu u tħawlu fuq il-muntanja, il-wirt tiegħek. L-imkien Mulej li int għamiltu għamartek, il-maqdes Sidi li ħejjew idejk. Il-Mulej isaltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu. U Alla aħna għandna nħossu sal-lum il-qawwa tal-iġubijiet tiegħek tal-imoddi. Għax dak li l-eminja setana tiegħek għamlet ma' poplu wieħed meta ħlistu mill-jasar tal-Farawun, issa qiegħed tagħmlu għas-salvazzjoni tal-ġnus bl-ilma ta' tnissil ġdid fil-Magħmudija. Għamel il-bnedmin kollha tad-dinja jingħaqdu ħaġa waħda ma' wlied Abraham u jiksbu id-dinjità sħiħa tal-poplu li inti għażilt għalik. Bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajja. Dan jgħid il-Mulej: Intom li bikom laċċ ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus, ejjew ixtru u kulu b'xejn, imbitu ħalibi bl-aħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhux il-ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Għatuni widen u wersqu lejja, isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu l-favuri imwiegħda lil David. Ara, jien għedtu xut fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fuq il-popli. Int ġens li ma tafx bih is-sejjaħ,
ġnus li ma jafux jiġru lejk minħabba fil-mulej Alla tiegħek il-Qaddis ta' Iżrael għax lilek żejnek bil-ġieħ. Fittxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femietu. ħajrġa' lura ant il-mulej u jħenna lih ant Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhumiex femietkom u traqat tiegħi mhux traqatkom. Oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma ogħla smewwiet mill-art, daqshekk ieħor huma traqat il fuq minn triqtkom u l-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura bnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tinbet u tagħti ż-żerrija lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol. Hekk jiġri minn kelmti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Ara, Alla s-salvazzjoni tiegħi, jiena nittama ma jkollix minix nibża, għax qawwieti u għanjieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni, roddu ħajr lil-mulej, sejħu ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru li jismu huwa floli. Għannu lil-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mill-art kollha. Aqbes bil-ferħ għanni int li tammar f'Sjon, għax kbiru f'nofsok il-Qaddis t'Iżrael. Li tolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox inti waħdek it-tama tad-dinja. Fom il-profeti tiegħek inti ħabbart minn qabel il-misteri li seħħu fi żminijietna. Ħares lejna bis-sliem u qawwi x-xewqat tal-poplu tiegħek. Għaliex ħadd mill-fidili tiegħek ma jista' jimxi l quddiem fit-tajjeb jekk ma tkunx inti stess li tnebħu bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ġietni l-kelma tal-Mulej u qalli: O bniedem, meta d-dar ta' Iżrael kienu għadhom farthom, huma tebbawha bl-imġiba tagħhom u bemilhom. U jien ferrajt ilti fuqhom minħabba fid-demm li xerdu fl-art
u minħabba fl-idoli li bihom ċabsu l-art. Xerrittom fost il-ġnus u huma xterdu mal-artijiet. Għamilt ħaq minnhom skont imġiebtom u skont triqathom. Meta marru fost il-ġnus, kull fejn marru, kasbru ism il-Qaddis, hekk li n-nies bdew jgħidu għalihom. Dan hu l-poplu tal-Mulej li kellhom joħorġu minn artu. Imma jiena bżajt għall-ism il-Qaddis li wlied Iżrael kasbru fost il-ġnus fejn marru. Għalhekk ngħidilhom lid-dar ta' Iżrael. Dan jgħid Sidi l-Mulej, mhux minħabba fikom sejjer nagħmel dan, dar Iżrael, iżda minħabba f'ismi l-Qaddis li intom kasbartu fost il-ġnus fejn mortu. Jiena nqaddes ismi l-kbir, imkasbar minnkom fost il-ġnus li f'nofshom kasbartuh. U l-ġnus ikunu jafu li jiena l-Mulej, meta nuriq dusiti fikom quddiem għajnejhom, oraklu ta' Sidi l-Mulej. Meta noħodkom minn fost il-ġnus u niġmakom mill-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom f'artkom. U nrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom, mill-idoli kollha tagħkom insaffikom u nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida nqiegħed ġo fikom u nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam floka u nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom u tagħmru fl-art li tajt lil missirijietkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u jien inkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-Mulej. Oħloq fija qalb safja u Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu Qaddis tiegħek. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni. Lil-midinbin nallem triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek viċmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobiena ma twarrabiex o Alla. Nitolbu. U Alla li qatt ma titbiddel daw li qatt ma jgħib, fit-tiba tiegħek ħares lejn il-misteru kollu tal-Knisja u għamel li jseħħ aktar bis-sliem il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni tal-bniedem, skont ma ħejjejtu int sa minn dejjem. Ħataraw tifhem id-dinja kollha li kull ma ġarraf jerġa' jinbena, kull ma qdiem jiġġedded u kollox jerġa' jsir sħiħ bi Kristu Sidna. Gloria in excelsis Deo.
tolbu. U Alla inti ddawwal dan il-lejl qaddis bis-Sibt tal-Qawmien tal-Mulej mill-Imwiet. Għajjem fil-Knisja tiegħek l-Ispirtu tal-adozzjoni biex aħna niġġeddu fir-ruħ u fil-ġisem u naqduk b'qalb safja bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u l-miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu, tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-Magħmudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-Imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmien tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub, sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li għad ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-Imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt m'għadix taħkem fuqu. U li miet darba għal dejjem għad-dnub. U issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-Mulej. Missier, inwassallek l-aħbar it-tajba tal-Alleluja.
Is-saħħa tal-Mulej seħdan, ħaġa tal-aġib f'għajnejna. Il-Mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mark. Meta għadda s-Sibt, Marija ta' Magdala, Marija Ġagbu u Salomi xtraw xi fwejjaħ biex imorru jdilku il-ġisem ta' Ġesu bihom. U kmieni ħafna fl-ewwel jum tal-ġimgħa kif telet ix-xemx marru ħdejn il-qabar. U bdew jgħidu lil xulxin min se jgerbilna l-ġebla mid-daħla tal-qabar. Iżda meta ħarsu raw li l-ġebla kienet imresqa fil-ġenb, kienet ġebla kbira ħafna. Daħlu fil-qabar u raw żagħżugħ bil-qiegħda n-naħa tal-lemin liebes libsa bajda u nħasdu. Imma hu qalilhom xejn la tinħasdu, qegħdin tfittxu lil Ġesu ta' Nażaret li kien imsallab. Qam mill-mewt mhuwiex hawn. Araw il-post fejn kienu qegħduh. Imma morru għajdu lid-dixxiplu tiegħu u lil Pietru li hu sejjer fil-Galilija qabilkom. Taraw hemmhekk kif kien qalilkom. Il-kelma tal-Mulej. Daħlu fil-qabar u raw żagħżugħ bil-qiegħda in-naħa tal-lemin. Liebes libsa bajda. In-nisa twajba Marija ta' Magdala, Marija Ġagbu u Salomi ma kienux qed jistennew din il-laqa ma' raġel żagħżugħ. Hekk kif sebaħ l-ewwel jum tal-ġimgħa wara li kien għadda Sibt ilgħid. Kienu qed jistennew li jaraw qabar ġebla kbira ta' tieħ u kellhom din il-problema min se jgerbilna l-ġebla mid-daħla tal-qabar. U fil-qabar ippretendew li jsibu katavru. Kienu xtraw xi fwejjaħ biex ikunu jistgħu jidilku il-ġisem mejjed ta' Ġesu. Ma kienux ippreparati li meta jidħlu fil-qabar jiltaqgħu ma' żagħżugħ liebes libsa bajda. Bir-raġun inħasdu. Bħalma taħsadna ir-realtà tal-irxoxt tal-Mulej iżjed ma naħsbu dwarha. Dan huwa avveniment li ġara tassew. Aħna nemnu fih għaliex maħniex xhieda diretti tiegħu. It-twemmin fih jgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra tansara.
it-twemmin f'dan l-avveniment, f'dan il-moment storiku, jagħmel minna dak li aħna. Jagħti s-sinifikat ta' twemmin tagħna f'Ġesu ta' Nażaret, Sultan tal-Lut. L-Apostlu missierna jgħidilna ċaru tont kieku Ġesu ma qamx mill-imwiet firħa hi il-fidi tagħkom. Ħela ta' żmien u battikati għal xejn. Imma li tkun nisrani u li tinkett biex tkun u għaliex tkun nisrani jagħmel sens fl-isfond tar-rebħa ta' Ġesu. Mhijiex rebħa li tumilja lill-edewwa tiegħu. Ix-xhieda jaraw qabar vojt u min ma rridx jemmen kellu kull opportunità jivvinta alternattiva oħra għal qabar vojt. Imma llum nixtieq li nieqaf fuq dan il-żagħżugħ, fuq dan ir-raġel żagħżugħ bil-qiegħda in-naħa tal-lemin liebes libsa bajda. Huwa żagħżugħ għax illum tiġġedded iż-żogħżija tal-Knisja. Huwa żagħżugħ għaliex il-messaġġ tal-irxox tal-Mulej iġeddet l-univers. Jagħti ż-żogħżija fejn hemm il-qedem, l-għajja u d-depressjoni u jimliena bl-entużjażmu, bil-kompassjoni, bil-ġenerożità tant naturali għaż-żgħażagħ. Żagħżugħ kalm bil-qiegħda in-naħa tal-lemin. Mhuwiex f'attakk ta' paniku dan iż-żagħżugħ. Huwa messaġġier ta' aħbar tajba. Liebes libsa bajda. Dik il-libsa bajda li tfakkarna fit-trasfigurazzjoni tal-Mulej, meta fuq il-muntanja qaddisa quddiem it-tliet xhieda wiċċu sar abjad bħax-xemx, il-biesu saru bojot bħas-silġ. Tfakkarna fil-libsa bajda li ħadna fil-Magħmudija. Dear catechumens, most of you are not Maltese. You come from different countries. But you have met Jesus Christ on our islands. And today you will become Christians through baptism. You will pass from sin to grace, from death to life. You are invited to meet the young man and the empty tomb, clothed in white, and you will receive the white garment of baptism as a memorial of the fact that you die in the death of Jesus and you rise again in the mystery of the resurrection. We welcome you as you become Christians, as we welcome one of your dear brothers who today will be confirmed with the gift of the Holy Spirit. Aħna llum nifirħu dawn l-insara ġodda li ġejjin mill-erba' irkejjen tad-dinja minn kulturi differenti, imma llum jitkellmu, uħud minnhom jitkellmu bil-Malti wkoll diġà. Imma illum jitkellmu l-istess lingwa tal-fidi tagħna. Illum jiġħdu lix-xitan u jilqgħu lil Ġesu fil-ħajja tagħhom. Jilqgħu lill-Alla li huwa l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu.
u jsiru membri tal-Knisja qaddisa tiegħu. Aħna l-koll li ħafna drabi konna nostalġija l-qabar mimli bit-taħsir ta' din id-dinja, nostalġija għad-dipendenzi tagħna, għad-dnubiet tagħna. Kif kantajna fl-Exultet, imsejħin li nersqu lejn il-qdusija, ninfatmu mid-dnub u nilbsu mill-ġdid il-libsa bajda tal-Magħmudija. Aħna magħhom inġeddu iċ-ċaħda ta' dak kollu li hu ħażin, ta' dak kollu li hu korrott, ta' dak kollu li hu mħassar. U nġeddu l-fidi tagħna fil-qawwa tal-imħabba, fil-maħfra, fir-rikonċiljazzjoni. Inġeddu l-fidi tagħna fil-Missier u fl-Iben u fl-Ispirtu Santu. Morru għajdu lid-dixxipli tiegħu u lil Pietru li hu sejjer fil-Galilija qabilkom. Taraw hemmhekk kif kien għalilkom. Aħna illum ninaqdu ma' Pietru, aħna winfittxu biex nilmħu lil Ġesu, niltaqgħu miegħu, nisemgħu il-kelma tiegħu. Aħna llum nifirħu li aħna parti minn familja kbira, familja verament kattolika, universali. L-ebda nisrani kattoliku ma jista' qatt iħossu waħdu jew abbandonat għax il-familja tagħna hija kbira u ħallihom iħabbtu l-ħalel għax il-Mulej wedna li s-setat tal-infern ma jelbux il-komunità tagħna, il-Knisja tiegħu mibnija fuq il-blata li hu Pietru. Morru għajdu lid-dixxipli tiegħu u lil Pietru. Lil-Mulej sejjer il-Galilija qabilhom. Il-Galilija iġġib in-nostalġija tal-ewwel sejħa, iġġib in-nostalġija tal-fejqan tat-tifla ta' Ġajru, tat-trasfigurazzjoni. Il-Galilija hija l-Galilija tal-ġnus. Hemmhekk il-Mulej jiltaqa' magħna. Illum il-ġnus fil-katekumeni eżistana ġew hawnhekk jitolbu l-Magħmudija, nilqgħuhom u nifirħulhom. Kuti eżis ninaqdu qalb waħda u bit-talb tagħna nqawwu t-tama ta' dawn ħutna il-katekumeni biex issa li se jitnisnu mill-ġdid bil-Magħmudija Alla l-Missier li jista' kollox fil-ħnina tiegħu jagħtihom kull għajnuna meħtieġa. Maria Alla, San Michel, Angeli Addisa Alla, San Juan Battista,
San Giuseppe, San Pietro, San Paul, Sant'Andria, San Juan, San Giuda Taddeo, Santa Maria Maddalena, San Stefano, Sant'Ignazio d'Antiochia, San Laurenz, Santa Perpetua o Santa Felicita, Sant'Agnese, Sant'Agata, San Girgor, Sant'Uistin, Sant'Atanasio, San Basilio, San Martin, San Benedetto, San Francisco, San Domenico, San Francisco Saverio, San Giovanni Maria Vianney, San Carlo Borromeo, San Publio, San George Preca, Santa Catarina da Siena, Santa Teresa da Gesù, Beato Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani, Addis incollata alla, Urihni namana, Mihin kuldeni, Mihin kuldnub, Mil-mewt ta' dejjem, L-inkarnazzjoni tijek, bil-mewt u l-qawmien tijek, bl-Ispirtu Santu li xerrit fuqna, lilna midin bin, għati lil dawn il-mażulin tijak it-nissi l-ġdid bil-grazzja tal-mamudija. Ġesu, iben tal-Allah il-ħaj, Kristus maħana, Kristu il-qattal b'tana, O Alla ta' dejjem li tista' kollox, kun magħna bil-misteri tal-imħabba tiegħek bla tarf. U ibgħat l-ispirtu tal-adozzjoni biex toħloq popli ġodda li jiġu mwielda għalik fil-fonti tal-mamudija biex dak li jseħħ bil-qadiqum li tagħna iseħħ tassew bil-qawwa tiegħek tal-għaġeb bi Kristu Sidna.
U Alla b'qawwa li ma narawix bl-għajnejn tal-ġisem, inti ħejjejt l-ilma li inti ħlaqt biex juri l-grazzja tal-Magħmudija. Fil-bidu tad-dinja l-Ispirtu tiegħek infirex fuq l-ilmijiet biex sa minn dak iż-żmien stess l-ilma jieħu fih innifsu l-qawwa li tqaddes. Fl-ilma tad-Dilluvju inti tajtna sinjal ta' twelid ġdid biex bil-misteru tal-istess ilma jinqerdu drawwiet ħżiena u jitnislu id-drawwiet tajba. Inti għaddejt lil Abraham fl-inxief minn nofs il-baħar tal-Qasab biex il-poplu tiegħek meħlus mill-jasar tal-Farawun ikun xbija minn qabel tal-poplu Muhammad. Ibnek Ġesu Kristu wara l-Magħmudija tiegħu minn Ġwanni fl-ilma tal-Ġordan kien ikkonsagrat minnek fl-Ispirtu Santu. Waqt li kien imdendel mas-salib ħareġ minn ġenbu ilma imħallat bid-dem. Wara li qam mill-Imwiet ordna lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: morru u għallmu l-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Ħares mill-Mulej lejn il-Knisja tiegħek u iftħilha l-għajn tal-ilma tal-Magħmudija. Għamel li dan l-ilma jilqa' fih il-grazzja ta' ibnek mill-Ispirtu Santu biex il-bniedem li intħlaqtu xbija tiegħek jinħasel mill-kull tidnis qadim ta' dnub permezz tas-sagrament tal-Magħmudija u mill-ilma u l-Ispirtu Santu jirxoxta bħala iben ġdid tiegħek. Nitolbuk Mulej biex il-qawwa tal-Ispirtu Santu permezz ta' ibnek Ġesu Kristu tinżel fl-ilma ta' dan il-fonti biex daw kollha li bil-Magħmudija jindifnu fil-mewt ma' Kristu iqimu miegħu għal ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Sagramenti tal-bidu tal-ħajja nisranija.
Jordanka Perez, Mori Mara, Aisha Alforgi, Batuhan Karahan, Miriam Marra, Manef Sanger, Carlo Prato. My dear catechumens, do you renounce sin so as to live in the freedom of the children of God? Tiċħdu l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' Wlied Alla? Do you renounce the lure of evil so that sin may have no mastery over you? Tiċħdu l-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom? Do you renounce Satan, the author and prince of sin? Tiċħdu l-xitan li jqanqal u jħajjar għad-dnub? Do you believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth? Temnu intom f'Alla l-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art? Do you believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was born of the Virgin Mary, suffered death and was buried, rose again from the dead, and is seated at the right hand of the Father? Temnu intom f'Ġesu Kristu, Ibnu l-Waħdini, u Sidna li twilet minn Marja Verġni, bata u mietu difnuh, qam minn bejn l-imwiet u qiegħed in-naħa tal-lemin tal-Missier? Do you believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting? Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem? Amen. Carlo, jina namdek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Manaf Francis, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Maury Francis, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Aisha Maria, jina namdek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Batuhan John Baptist, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Miriam, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Jordanka Maria, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. My sons and daughters, you have become a new creation and have clothed yourself in Christ. Receive this baptismal garment and bring it unstained to the judgment seat of our Lord Jesus Christ, so that you may have everlasting life.
Godparents, please come forward and give to the newly baptized the light of Christ. Għal-Griżma tal-Isqof, Stefan Schulte. You have been enlightened by Christ. Walk always as a child of the light and keep the flame of faith alive in your hearts. When the Lord comes, may you go out to meet him with all the saints in the heavenly kingdom. Amen. My sons and daughters, born again in Christ by baptism, you have become members of Christ and of his priestly people. Now you are to share in the outpouring of the Holy Spirit among us, the Spirit sent by the Lord upon his apostles at Pentecost, and given by them and by their successors to be baptized. The promised strength of the Holy Spirit, which you are to receive, will make you more like Christ and help you to be witnesses to his suffering, death and resurrection. It will strengthen you to be active members of the Church and to build the body of Christ in faith and love. My dear friends, let us pray to God our Father that he will pour out the Holy Spirit on our newly baptized brothers and sisters and on Stefan, to strengthen them with his gifts and anoint them to be more like Christ, the Son of God. O powerful God, Father of our Lord Jesus Christ, by water and the Holy Spirit you freed your sons from sin and gave them new life. Send your Holy Spirit upon them to be their helper and guide. Give them the spirit of wisdom and understanding, the spirit of right judgment and courage, the spirit of knowledge and reverence. Fill them with the spirit of wonder and awe in your presence. We ask this through Christ our Lord.
Uti jeżiż dan l-ilma li se rroxxu fuqna ifakkarna fil-mamudija tagħna u jroddu ħaj lill-Alla l-missier tagħna li bil-qawmien ta' ibnu mill-Imwiet fil-mamudija tagħna li jkollna sem mill-ħajja ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qa nitolbuk Mulej it-talb tal-poplu tiegħek flimkien mal-offerti għal dan is-sagrifiċċju li kien mibdi bil-misteru tal-Għid u għamel l-istess sagrifiċċju ikun ilna ta' għajnuna għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-Mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj lill-Mulej Alla tagħna. Sewa xira tas-sew Mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandru f'dan il-lejl li fih ġi sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħadnu bih tad-dinja bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-Qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-feħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-għawit tas-sema mas-setat tal-anġli jinġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Missier ħanim iċ-ċokontana nitolbuk bibnej Ġesu Kristu Sidna il-qaw birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatiha slim ħarisa għaqqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien għal qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-isfijiet kollha li ħaddu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-appost. Ftakar Mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqlaw is-saħħa
u s-salvazzjoni li jittamaw. U ma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek, Alla ta' dejjem, ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis tal-Qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-Imwiet, inġeddu bil-qima it-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha. Għal-merti u t-talb tagħhom enna f'kollox u ħarisna. Il-qani tolbuk Mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll fisem dawk li jogħġbok tnissel mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom dnubietom kollha. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisha il-qaħħa biex isir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Għażiż Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħal ħobs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekk ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġa' rat il-ħajr, birek, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek. Nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk Mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dam tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-Qawmien tiegħu mill-Imwiet u tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, nofru lis-Sibt tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham
u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċċo kontana nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqalbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek, nimplew b'kull barka u grazzja tas-sema. Iftakar ukoll Mulej fil-qadejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija jekk qegħdin jissieħu fir-raqda tas-slim. Ħenna lihom Mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jissieħu fi Kristu ilena id-dawl u s-slim bi Kristu Sidna. Lilna wkoll midimbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek, għatina s-sem fil-xirka tal-qaddisina apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-meriti tagħna, iżda għall-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih Mulej dejjem toħloq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Dawn ħutna llum irċivew il-Magħmudija u jistgħu jsejħu lill-Alla missierhom. Jew flimkien magħhom nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-Imwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfri l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Ħatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu xerret fina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek. U bħalma tmajtna bis-sagrament tal-Għid, hekk ukoll fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu l-koll qalb waħda bi Kristu Sidna. Qabel nagħtikom il-barka, is-seminaristi se jkunu fil-bib ta' barra biex jagħtukom fl-ixkun żgħir ta' ilma imbirek li tbirek ukoll illum b'tifkira tal-Għid. Tistgħu tixorbuh imma tistgħu tużaw aħjar ukoll. L-ilma mbirek ifakkarna fil-Qawmien tal-Mulej mill-Imwiet fil-Mamudija tagħna u jintuża wkoll fit-talb għall-morda u anke meta nkunu tentati. Għandu qawwa wkoll kontra x-xitan. Użawh tajjeb u natulkom bil-barka kollha tagħna. Is-seminaristi wkoll se jqassmu santa tal-irxoxt li fiha l-barka għall-familji. Ġifieri meta tmorru d-dar, mhux bil-forsi llum, ma' għada jew f'dawn il-ġranet li ġejjin, il-kap tal-familja jista' jitlob il-barka tad-berik tal-familja u tistgħu tużaw l-ilma mbirek biex troxxuh fid-djar tagħkom. U mbagħad meta jiġi l-kappellan ħudu ħsibu wkoll, insomma. For our English-speaking guests, the seminaries are going to give you a bottle of holy water, which was blessed today. It is a souvenir of Easter, and it is also water we use at home to bless our families, to bless ourselves. It is a powerful weapon against the evil one. So use it well. Il-Mulej ma'kom. Lilkom li nġbartu hawn illum għal din il-festa solenni tal-Għid. Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu u fil-ħina tiegħu iħariskom mill-kull tiġrib tad-dnub. Amen. U li ġeddidkom għal ħajja ta' dejjem bil-Qawmien ta' ibnu il-Waħdini mill-Imwiet u wettaqkom fit-tama tal-ħajja bla tmiem. Bħalma fakkartu bil-ġabra il-passjoni tal-Mulej u issa qed tifirħu bil-festa tal-Għid u wassalkom ukoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena ta' dejjem fis-sema. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom għal dejjem. Item issa est, alleluja.